Inselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor mis-sensiela xi qrajt dan l-aħħar li llum se jlaqgħana ma' Paul Zara. Paul beda l-karriera professjonali tiegħu bħala għalliem fl-1986, iżda mill-2004 lil hawn huwa ħadem bħala traduttur fil-Kummissjoni Ewropea fi Brussell. L-interess tiegħu fit-traduzzjoni letterarja imur lura għas snin design meta beda x-xogħol fuq it-traduzzjoni ta' Le Grand Monde ta' Alain Fournier li mbagħad ġie ppubblikat minn Faraxa fl-2012. Fl-2013, Paul ippubblika it-traduzzjoni tan-novella ta' Balzac La Maison du Jacques Pelot. Imbagħad fl-2014 huwa ppubblikat traduzzjoni tar-romanz epiku ta' Gustave Flaubert Salammbô li mbagħad rebħu il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb fil-qasam ta' traduzzjoni. Fost traduzzjonijiet letterarji oħra mbagħad fl-2016 huwa ppubblikat traduzzjoni tal-ktieb Combré ta' Marcel Proust. Allura Paul, xi qrajt dan l-aħħar? Bħalissa qed naqra ktieb marbut ma' x-xogħol ta' traduzzjoni għaddej biha ta' Marcel Proust, La Recherche, u miktub minn Miguel de Béziger. U dan jitratta l-aspett filosofiku fix-xogħol ta' Proust. Għalija dan huwa importanti fis-sens li meta jiena nkun qed nittraduċi xogħol letterarju, irrid nirċerka l-ktieb li nkun qed nittraduċi. Ma jistax ikun li jiena nasal biex nagħti verżjoni awtentika tax-xogħol letterarju tradott tal-Malti u ma nkunx qed nirriċerka x-xogħol li nkun qed nittraduċi. Béziger jitħadded dwar kif Proust jutilizza kunċetti pereżempju tal-personali u kulturali relatati mar-realtà, mar-realizmu. Fil-fatt Proust fir-romanz tiegħu jitħadded dwar il-fatt li aħna nipperċepixxu il-realtà permezz tas-sensi tagħna. Però mhux biss mis-sensi, iżda wkoll mill-att tal-immaġinazzjoni. Issa dik l-immaġinazzjoni f'taħlita ma' tekniki u stili letterari oħrajn, mordi toħloq il-metafora li ovvjament jibni x-xogħol ta' Proust li għalih huwa magħruf fost affarijiet oħrajn. Béziger jitħadded ukoll dwar il-episodji pereżempju meta Proust ikun qed ixappab il-Madeleine Gattin u jevoka il-belt ta' Combré. U kif permezz ta' din ir-realtà taqbad flimkien il-kunċett ta' żmien u tal-żmien u tal-ispazju u permezz tagħhom joħroġ dik il-metafora fis-sens li hu mit-tieq li qed jara dak il-ħin qed joħroġ xi ħaġa li jmur lura lejn il-passat u jibda hemmhekk permezz ta' proċess ta' memorja involontarja, fis-sens involontarja għax ma kienx hu li qed jipprova jaħseb fuq il-passat, iżda il-proċess kien involontarju u jitħadded dwar kif dan iwassal biex aħna Béziger jispjega b'mod tajjeb kif dan il-proċess permezz tiegħu Proust qed iwassalna l-punt illi inti tiftakar fil-passat u tibda ġib quddiem għajnejk dettalji mill-passat li fil-passat ma tkunx għexthom, però permezz ta' l-evokazzjoni ta' dak il-momenti involontarji jirnexxielek tarġa' tgħix il-passat mill-ġdid. Grazzi ħafna Paul tal-li ġejtu samt dan il-ktieb magħna, aħna nirringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna u narawkom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin.